30,000 student mistennija jibbenefikaw mill-Culture Pass ta' din is-sena. Dan il-Culture Pass huwa opportunità oħra biex produtturi kulturali jipproduċu produzzjonijiet ġodda u attivitajiet artistiċi immirati b'mod speċjali għat-tfal u żgħażagħ. Fl-iskola primarja ta' Żurri, il-Ministru Owen Bonnici spjega li fil-waqt li s-sena l-oħra kien hemm 33 produzzjoni, dawn issa telgħu għal 50. Qal li kien hemm żieda ta' kważi 60% fl-allokazzjoni tal-baġit għal dawn il-produzzjonijiet fejn issa telet għal 200,000 euro. Festa ta' kultura bi produzzjonijiet tal-aqwa livell li żgur ħajjagħmluhom ħafna u ħafna ġid fil-formazzjoni tagħhom. Dan huma kollha affarijiet importanti li ħanet nagħmlu sabiex il-kultura tkompli tinfirex fiktar u fiktar familji. Fost il-produtturi hemm anki l-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Teatru Malta u Sfin Malta. Biċċkejkna li Jowna Falzon mill-Kulleġġ San Benedettu tgħid li l-fatt li Culture Pass anki se jkun f'idejn studenti tal-kindergarten juri kemm it-trawwim fil-kultura sa minn kmieni huwa pass fid-direzzjoni tajba. Naħseb li għalija idea tajba li ġabuha fl-iskejjel kindergarten u primarji għaliex jistgħu nitalmu minnha u iżżomm il-kultura Maltija. Il-produzzjonijiet ta' din is-sena huma varjati u jirrappreżentaw kull forma ta' arti. Sfin, teatru, mużika, arti viżiva, letteratura u film u wirt. Il-mużika toġobni għax hemm ħafna tipi ta' mużika, anka hemm teżisti mużika Maltija għalhekk looking forward għaliha. Preżenti għat-tnedija tal-Culture Pass għal din is-sena skolastika kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Tletin Grima faħar l-inizjattivi favur it-tisħiħ tal-kultura Maltija. Biex l-istudenti tagħna jiżviluppaw mod sieħ bħala persuni għandhom bżonn li jkollhom numru ta' soġġetti oħra. Essenzjali fosthom hija l-kultura, kultura li tant hija sabiħa, kultura li tant għandna ikunu kburin biha bħala poplu. Tema li se tiġi esplorata għall-ewwel darba fil-programm tal-Culture Pass hija l-għana. Dan f'kuntest li kmien is-sena d-dieħla Malta mistennija tressaq it-tieni applikazzjoni lill-UNESCO biex l-għana tiġi mniżla fil-list tal-wild kulturali intangibbli. Intant matul it-tnedija ma naqsux xi ftit ta' rappreżentazzjonijiet, fosthom xi ftit daqq ta' mużika u silta moqrija mill-awtur tas-sew ħabib tat-tfal Zara. Tas-sew togħma ħelwa għal produzzjonijiet kulturali mill-aktar interessanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.